L-Oppożizzjoni dalgħodu ppreżentat mozzjoni biex l-art fiż-żonqor fil-limiti ta' Marsa Scala tintrat lura lil pubbliku u mill-ġdid issir parti mill-Park Nazzjonali tal-Inwadar. Il-mozzjoni kienet ippreżentata lill-Speaker Anġlu Farrugia mill-Viċi Kap għall-ħidma fil-Parlament David Agius, il-kelliem tal-Oppożizzjoni għall-Ambjent Karola Aquilina u d-Deputat Whip tal-Oppożizzjoni Frederick Azzopardi. Il-mozzjoni tajt li l-kumpanija Ġordaniża Sadin Education intrabdet li kollha 1000 student ġdid fis-sena fl-hekk imsejħa Università Amerikana u din il-mira mbagħad tniżlet għal 300 student. Id-Deputat Karola Aquilina qal li r-realtà iferm il-bot minn dak li kien stmat fejn jirriżulta li hemm biss 15-il student li qed jattendu korsijiet. Dan juri l-Università qed issib diffikultajiet kbar biex tattira studenti, tant li saħansitra keċċiet ħaddiema akademiċi u amministrattivi. Karola Aquilina qal li fid-dawl ta' dan jidher ċar li l-art fiż-żonqor mhix meħtieġa mill-kumpanija Sadin u l-Oppożizzjoni ma trix li din l-art isservi biss għal skop ta' spekulazzjoni. Raġunijiet huma li tirriżulta li l-kumpanija Sadin li suppost qed tmexxi din l-Università Amerikana f'Malta la għandha l-istudenti, la għandha l-ħeġġa, la għandha r-riżorsi biex tmexxi l-Università u allura rridu li l-art li ngħatat mill-Gvern fiż-żonqor tingħata lura lill-poplu Malti u tarġa' ssir parti mill-Park Nazzjonali tal-Inwadar. Irridu ngħidu wkoll li l-Oppożizzjoni tqis dan il-pass bħala meħtieġ għaliex ma jistgħux nirriskjaw bħala pajjiż illi art bħal din, art version bħal din tiġi żviluppata u allura meqruda darba l dejjem u tispiċċa vittma tal-ispekulazzjoni. Kompla din is-sejħa mhux biss ġejja mill-Oppożizzjoni iżda wkoll mill-laqdiet ambjentali u l-bdiewa tal-madwar. Il-Viċi Kap tal-Partit Nazzjonalista l-ħidma fil-Parlament David Agius qal li din il-mozzjoni kienet ippreżentata fil-bidu tal-ħidma parlamentarja l-2018 bħala parti mill-impenn biex l-Oppożizzjoni tkun waħda pożittiva, serja u kredibbli. U qal li l-Oppożizzjoni qed twieġeb għas-sejħa tal-għaqdiet ambjentali flimkien l-Ambjent Aħjar, Ramblers Association, Front Ħarsien DZ, Friends of the Earth Malta u Nature Trust Malta sabiex l-art ma tibqax fidejn il-kumpanija Sadin iżda terġa' ssir art pubblika li tiġi protetta u titgawda minn kulħadd. Kif wedna aħna ħankunu pożizzjoni serja u kredibbli. Fl-ewwel sigħat tal-2018 dak li għamilna ġejna fil-Parlament u preżentajna lill-Speaker mozzjoni fejn fiha qed nuru li l-poplu Malti għandu jerġa' jkollu lura fidejh l-art ta' żonqor għaliex il-proġett ma' Sadin Group ma wasalx. M'hemm xejn konkret, kull m'hemm 15 l-istudent fejn suppost hemm 4000. U allura l-Oppożizzjoni għaliex hija oppożizzjoni serja u oppożizzjoni kredibbli qed twassal din il-mozzjoni biex nisperaw issa jkollna l-appoġġ tal-Gvern biex nimxu wkoll flimkien bħala poplu Malti wieħed inħarsu l-ambjent ta' pajjiżna, il-bdiewa, l-ambjentalisti ta' pajjiżna u daw kollha li jgawdu dan il-post jibqgħu jgawduh fl-istat naturali tiegħu. Min-naħa tiegħu l-Speaker tal-Kamra tad-Deputati Anġlu Farrugia faħħar ix-xogħol tal-Oppożizzjoni li huwa essenzjali f'demokrazija ħajja u b'saħħitha u deskriva din il-mozzjoni bħala waħda importanti ħafna u esprima t-tama li l-mozzjoni tiġi diskussa fil-laqgħa tal-Kumitat għax-xogħol tal-Kamra li se ssir is-Sibt li ġej. Il-Parlament jerġa' jiftaħ fil-15 ta' Jannar.